Week Challenge hija Marija Laura Mifsud. Marija hija winner għas-sempliċi raġuni illi f'dawn is-sitt ġimgħat apparti tilfitejt kilos mir-ritratti li rajna tagħha aħna bħala coaches ta' New Better Life rajna li Marija tista' tkun ta' eżempju mill-aqwa għalikom li forsi qed taraw dan il-video qed tgħidu isma' jiena wkoll għandi bżonn li naqqas naħra xi ħadd. Però ħalibdew minn hemmhekk Marija, ġielek tajt isma' jiena għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Naħseb apparti id-dera li ovvjament tidher fajn kulħadd u hemm health-wise tibda taħseb isma' jekk titla' tarax żewġ solari biex noġol wejjeġ u tnejja sinjal li irrid nagħmel xi ħaġa. Naħseb dik kienet iddoq li qabbina kuljum xi nitla' nagħmel wejjeġ. U għalfejn għażilt li tibda is-6 Week Challenge, isu forsi għalfejn mort għaliha mhux għal xi programmi jew alternattivi li naħseb 6 Week Challenge kienet qabbin xi ħaġa li hekk tagħmilha ħajna xilek ħatum xi ħaġa, apparti ħatum xi ħaġa inti personalment kemm tirqa' u kemm tidher aħjar ħatieħu l-flus lura. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li ħanibdew minn hemm u mbagħad inkomplu ovvjament bil-programmi. U inti Marija ħadd ir-riskju qed tisma' jiena ħadd ir-riskju. Illi jekk ħadd ħadha bis-serjetà. Eżatt. Naf illi jiena awtomatikament ikolli ċertu weight jew ċertu wages nista' nieħu anke l-flus lura. Tajjeb, però riskju ħadd, ġifieri ma kellekx garanzija li inti ħadd tasal minn hawnhekk prosit illi inti għamilt fidek u wasal tar-riżultati. X'appell għandek għal dawk in-nies Marija li qed jaraw dal-video u li forsi qed itallaw jinnislu jibdew xi ħaġa u forsi qed jikkonsidraw ukoll jew is-6 Week Challenge jew xi programmi ieħor ta' New Better Life. X'tgħidilhom? Ara ħanibdew minn New Better Life. Jien naħseb il-New Better Life vera meta tibda tiġi għall-exercises u għall-classes ta' hawnhekk tħoss għall-ewwel darba bżajt dħalt u qed kif ħajnexxi meta bdiet l-exercises bdejt ngħid kif ħajnexxi nagħmilhom. Imma totalment ituk il-ħin tiegħek speċjalment tal-bidu jiġu juruk ħafna u jiġu ħdejn u jispjegawlek u mbagħad tibda tgħid mela li nexxi nagħmel hekk mela darba oħra nipprova nżid xi ħaġa oħra. Jiena waħdi wkoll kont nitkellimha bejn infusi u anke il-coaches kienet tiġi ejja darba oħra dakinhar mort aħjar jew dakinhar u din tan-nofsija naħseb m'hawnx aħjar minnha. Kont ngħid ħa niġi nagħmel nofsija ninħeleb imma mbagħad tħossok tajba. U li kont nimmissja waħda, kont nipprova niġi 3 darbiet 4 darbiet fil-ġimgħa. Li kont nimmissja waħda x'naf li ma nistax kont inħossa għax mhux tħossax ma ġejx, tħossax il-ġisem jgħidlek isma' tagħmel nhar exercise. Meta għamilt l-exercise ħassejtni aħjar. Jiġifieri dik. M'għandi xejn għax nistaqsik għal bitek tajta review u Marija bħala waħda mill-Università kont attenti ma nagħmilx il-ċekk bil-maqlub, ħalli tolbok iżżomm ftit hemmhekk. Mela, naħseb dun xi ftit lura? Tajjeb hekk m'hawnx malek. Marija, nerġa' nifraħlek mill-ġdid, ħanajlek prosit, issa nittama' wkoll illi dawn is-sitt ġimgħat ikunu l-ewwel sitt ġimgħat mill-bidla tiegħek ovvjament. Hemm l-ebda garanzija anzi fiċ-ċerk li aħna mhux ħanżommu kollox dak li għandna is-sitt ġimgħat. Ikun hemm bżonn illi nibqgħu nibnu imma bdej vera tajjeb u jawdura l-ekra. Once li tibda mbagħad ir-rotta tibqa' ddum kif ngħidu. Jekk il-bawmin. Prosit tassew, grazzi lejlek.